Wara żmien fi stat ta' abbandun u anke vittma ta' vandaliżmu, l-aħħar vagun tal-ferrovija ġie rrestawrat b'fond ta' 42,000 euro mill-Gvern ċentrali. Il-Kunsill Lokali ta' Birkirkara ħareġ id-differenza ta' 15,000 euro biex dan il-proġett seta' jkun possibbli. Ir-restawr kien jinvolvi studju grafiku tal-istruttura li tħalla jinxef minħabba l-ħsarat li kien fih u wara beda t-tibdil ta' partijiet minnu. Wara dan l-intervent ingħata żeba' ġdida. Ix-xogħol da maddej għal madwar 8 xhur mill-kumpanija Elite Contracting f'Ħaltarxien u sar minn Renald Bezzina. Illum il-vagun twassal lura fil-ġnien magħruf bħala l-istazzjon minħabba li minnu kienet tgħaddi l-linja tal-ferrovija li kienet tant popolari bejn l-1883 u l-1931 u li kien jaqqat il-belt kapitali l-antika Maltija l-Mdina mal-belt Valletta. Dan huwa mument importanti fl-istorja tat-trasport f'Malta minħabba li baqa' biss vagun wieħed għaliex il-vaguni l-oħra spiċċaw inbiegħu u saħansitra hemm minnhom li ntużaw bħala boat houses. Bħalissa qed isir ukoll rinnovar sħiħ fil-ġnien tal-istazzjon biex bekk il-proġett komplut jingħata d-dimensjoni propja ta' stazzjon tal-ferrovija u jkunu l-aqwa f'pajjiżna kif spjegat is-Sindku ta' Birkirkara Joanne de Bonogrek. Kif qed tara dan huwa parti biċċa żgħira mill-upgrade tal-istazzjon. L-istazzjon għaddejjin ix-xogħlijiet vera damu, però l-istazzjon irridu nġibuh l-aqwa f'Malta. Biex dari wieħed jagħmel użu minn dan il-mezz ta' trasport kien irid ukoll jażel il-klassi, l-ewwel, it-tieni jew it-tielet klassi skont l-istatus tal-familja u l-biljett kien ivarja fil-prezz. Interessanti il-fatt li meta bdiet il-ferrovija jekk qabel kienu jdumu sa 3 sigħat u nofs biex jagħmlu vjaġġ minn naħa sa oħra ta' Malta għaliex kienu jużaw iż-żwiemel jew il-karozzin, bil-ferrovija bdew jagħmlu biss 25 minuta.